Is-sok tax-xogħol fuq id-daħla tal-belt u bħalissa l-proġett jinsab fażi li se twassal biex il-karozzi tal-linja ma jibqgħux fid-dawra tal-Funtana ta' Tritoni. Bħalissa qegħdin fil-fażi illi se tkun qiegħda titlesta roundabout kif jidher warajja li kienet parti mid-disin biex minn hemmhekk ikun jista' jsir it-traffic management fid-dawl tat-tibdiliet li se jsiru mad-dawra tal-Funtana ta' Tritoni. Iċ-ċermen għall-Kumitat ta' Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Stefan Zrinzot Soppardi spjega wkoll li nbdiet il-parti magħrufa bħala l-Biskuttin fejn se jsiru wkoll żewġ toroq ġodda. Waħda mit-toroq se tkun triq ta' servizz għall-lukanda fil-qrib u triq l-oħra li fiha se jkunu qed iħottu n-nies il-karozzi tal-linja. Fażi oħra li nbdiet hija wkoll dik li se toffri parkeġġ għall-istess karozzi. Bdejna wkoll fażi oħra fuq in-naħa l-oħra tal-ġnien li hemm faċċata tal-Biskuttin illi hemmhekk qed nibdew noħolqu spazji ġodda biex il-karozzi tal-linja li qatt fadal mad-dawra tal-Funtana ta' Tritoni joħorġu minn hemmhekk u jkunu jistgħu jibdew jipparkjaw f'dik il-parti wkoll. Ix-xogħol ta' pavimentar mad-dawra tal-Funtana ta' Tritoni mistenni jibda kmieni s-sena d-dieħla meta tal-linja jkunu tneħħew mill-post. Importanti wieħed jinnota li mis-sibt se jidħlu fis-seħħ devjazzjonijiet ta' traffiku biex jitkomplew ix-xogħlijiet tar-roundabout. Li se jkun qed isir minn għada illi fejn qegħdin bħalissa din it-triq se tkun qiegħda tingħalaq biex jkomplu x-xogħlijiet tar-roundabout. Fil-fatt hemm diversi traffic diversions illi qegħdin inħabbru fosthom illi min irid jidħol lejn il-belt, irid imur lejn in-naħa tal-Kwartier Ġenerali tal-Pulizija, jinżel ma' ġenb il-Kwartier Ġenerali tal-Pulizija, jidħol għaż-żona magħrufa bħala l-Ospizio għal quddiem il-librerija pubblika li mbagħad tiġi ftella ma' ġenb il-Hotel Excelsior biex mbagħad tibqa' diħel il-belt. Zrinzot Soppardi fisser li l-vetturi kummerċjali se jkollhom aċċess għal belt Valletta min-naħa tal-waterfront, dan peress li fit-toroq li fihom qed iseħħu d-devjazzjonijiet ma jippermettux li jgħaddu vetturi kbar. U minn barra l-estetika hemm ukoll enfasi fuq il-prattiċità. Saret ħidma mill-qrib mal-Kunsill Nazzjonali għal persuni b'diżabilità biex tkun aċċertata aċċessibilità assoluta. Xejna ma' ħafna ħadna diversi pariri tekniċi dwar x'tip ta' siġar għandhom ikollu u ħankunu qegħdin nintroduċu siġar indiġeni fosthom il-ballut illi se jkun qiegħed isebbaħ id-dawra ta' Tritoni wkoll kif wieħed jista' jara fid-disinn illi hemm intis illi jkun hemm preżenza sostanzjali ta' siġar u anke mill-permessi li għandna se nkun qegħdin nagħmlu ċertu meljoramenti permezz ta' siġar ferjas oħrajn. B'dan il-mod il-belt mhux biss issir isbaħ iżda ssir aktar tan-nies.